Is-semmija miej fl-istudio vuċi mġdida għalikom Silvio John Camilleri nil-għak fil-program, pero illum ser nitkelmu miegħek, ser nistaqsi kiena dwar l-esibizzjoni li għaddeja bħalissa tiegħek, imma ukoll nsiru nafuk ukoll ftit aktar bħala artist. Grazzi, Joseph. Mela, eħe, bħalissa għaddeja l-esibizzjoni tal-arti tiegħek ġewwa il-Palazz de Piroċ hekk. Iva, l-Mdina. Ġewwa l-Mdina, x'ikem il-biċċa? Imma dwar 35 biċċa. Kwadri, il-maġġor parti tagħhom huma mpenġija bl-akrilika, però hemm ukoll żewġ inċiżjonijiet. Tal-inċiżjonijiet ħallu sta fil-ġemp, ħalli nitkellmu dwar għaliex nixtieq nitkellmu anke nixtieq li nitkellem jekk dwar it-teknika tal-inċiżjoni. Eħe, il-bidu tiegħek bħala artist. Iva, jiena minn dejjem kont inħobb l-arti, però bdejt nistudja l-arti fl-aħħar ta' snin design, bdejt nattendi l-iskola tal-arti fil-Belt Valletta. Imbagħad waqafta xi żmien minħabba studji oħra minħabba l-karriera hawnhekk l-università. Imbagħad erġajt bdejt nattend lezzjoni tal-arti fl-2007. U llum il-ġurnata għadni nħossi bżonn li nitħarreġ u nattendi klassijiet tal-figura umana ma' Dione Borġ fl-Iskola tal-Arti fil-Belt Valletta u anke lezzjonijiet fl-inċiżjoni fl-Iskola tal-Arti fil-Belt Valletta wkoll ma' Lino Borġ. Però x'inhu l-suġġett favorit tiegħek? Ħana qed naraw landscapes din il- u ta' post partikolari wkoll ta' raħal partikolari, le? Din il-wirja? Eh, l-għonet il-suġġett favorit tiegħi qed tajt għall-arti inti għaliex. Għaliex imbagħad għandi l-mużika, il-professjoni proprja tiegħi hija l-finanzi. Eh, is-suġġett l-arti hija vasta ħafna, jiġifieri ma naħsibx li għandi suġġett favorit. F'din il-wirja kif qed tajt inti fukajt fuq pajsaġġi u kif qed tajt inti wkoll ħafna minnhom juru iż-Żurrieq. Għaliex? Imbagħad ngħidu għaliex. Però ma nixtieqx li nagħmel dak kollu li mpinġi jkun l-istess ħaġa pajsaġġi. Jiġifieri lekk għadek titgħallem ukoll u ekku. Il-mistoqsija għaliex fukajt ħafna fuq iż-Żurrieq hija oltre milli jiena sempliċement niġi miż-Żurrieq. L-ewwel għaliex meta tkun familjari ħafna ma' ċertu ambjent tieħdu for granted ma tapprezzax daqshekk forsi. Infatti għall-bidu meta bdejt nagħmel daw il-kwadri bdejt insiba diffiċli, bdejt ngħid imma hawnhekk se naqbad impinġi jiena. Allura dik hija raġuni li mmur kontra dik it-tendenza li l-ambjent ta' madwari tieħdu daqshekk for granted. Raġuni oħra mbagħad hija li jiena ħobb nirrepeti suġġett biex nerġa' ninterpretaħ b'mod differenti. Għaliex dik hija wkoll sfida kif meta qed tagħmel l-istess pajsaġġ ħataħdmu b'mod differenti biex il-kwadru li qed tagħmel illum ma jiġix bħal kwadru li għamilt il-bieraħ. Allora pereżempju ħadd varja l-kompożizzjoni għall-argument minn landscape format ħadd tagħmilha portrait format pereżempju, jew dvarja l-iskema tal-kuluri, jew dvarja l-approach. Forsi tista' tissimplifika jew fuħut minnhom tidħol iktar fid-dettall. Jiġifieri imbagħad s'intendi mela tibda tirrepeti u taqbad mal-istess suġġett s'intendi ħajkollok ammont kbir ta' xogħol li juri l-istess location s'intendi. Qabel waslet din il-wirja ġi solo tiegħek, kien hemm wirjiet oħrajn li kienu kollettivi. Iva, dwarhom. Ħadd sem f'wirjiet kollettivi. Wirja partikolari minnhom kienet wirja li tellajna bej grupp li nattendu fl-istudio tal-inċiżjoni fl-Iskola tal-Arti fil-Belt Valletta. Dik il-wirja qed tellet is-sena l-oħra, jiġifieri fl-2019, fejn konna grupp ta' madwar 12 artist fejn kull wieħed minna wera madwar 3 biċċiet xogħol. U dik il-wirja saret f'Palazzo della Sal fil-Belt Valletta. Riċentament ħadsem ukoll f'wirja kommemorattiva mtella mill-Malta Union of Teachers li tellet fil-headquarters ġodda tagħhom fil-Ħamrun u hemmhekk urejt ukoll pajsaġġ, però huwa pajsaġġ differenti minn dak li qed nuri hawnhekk. Hawnhekk qed nuri pajsaġġi ħafna minnhom huma rurali, ambjent naturali, eċċetera. F'dak il-pajsaġġ partikolari li urejt fil-wirja tal-MUT, urejt l-Isptar Mater Dei. Xi ħaġa differenti minn dawn il-pajsaġġi, ovvjament, però wkoll hemm ħaġa komuni. Il-ħaġa komuni hija li
anke l-isptar Mater Dei huwa xi ħaġa li jiena biex ngħidlek familjari ħafna magħha. Jiena naħdem hawnhekk l-università, allura biex ngħidlek ġejju sejjer u nara l-isptar Mater Dei kważi kuljum. Eh, semmejna l-inċiżjonijiet, inċiżjoni aktar minn darba. Jidhirli li inti l-ewwel persuna l artist li qed nintervista li titħarreġ u anke tħaddem din it-teknika. Eh, kif s'issa forsi tkellimna ftit dwar din it-teknika tal-inċiżjoni? Iva, mela, l-ewwel net nistgħu ngħidu li t-teknika bħala teknika tmullura mijiet ta' snin. U għaw Malta għanna wkoll it-tradizzjoni tagħna biex ngħidu hekk. Biżgħet insemmu li fil-bidu tas-seklu kellna artisti bħal Carmelo Mangione li kien beda jagħti lezzjonijiet fl-iskola tal-arti fil-Belt Valletta, kien tħarreġ f'diversi pajjiżi barra minn Malta. Bħalissa kemm qegħdin titħarġu fil-inċiżjoni? Bħalissa naħseb li hemm madwar 15 il-persuna nattendu f'dawn il-klassijiet. Però li xtaqt ngħid ukoll hija li għaw Malta u ħafna aktar nis li jipprattikaw l-inċiżjoni. Fostom biex nsemmi uħut mill-ismijiet l-aktar prominenti nistgħu nsemmu pereżempju lil Paul Carbonaro li għamel isem apparti fil-bitturi biż-żejt jew bl-akrilika għamel isem ukoll fl-inċiżjoni u ċertament ta' kontribut importanti. Aktar qabel kellna artisti bħal Frank Portelli li wkoll kellu xogħol tajjeb ħafna fl-inċiżjoni u Carmelo Mangione li semmejni ukoll. Il-teknika, xkif il-teknika għabel peress li hija l-ewwel opportunità li għandiet nitkellem ma' xi ħadd dwarha, naħseb li semmija tagħna il-gostu kollu jisimu dwar. Fil-fatt fl-inċiżjoni approach minnhom għaliex jeżistu diversi modi differenti, għaliex it-teknika tiżviluppa tinbidel ma' żmien joħorġu affarijiet ġodda, eċetera. Approach minnhom huwa li tibda bi pjanċa tar-ram, copper plate, li tkun id-daqs ta' l-inċiżjoni li tixtieq tagħmel inti. Din il-copper plate tiksija biex xema biex inti tħaffer id-disin, tigref id-disin fix-xema. Imbagħad din il-copper plate miksija biex xema tniżilha flaġtu u tħalli hemmhekk għal ċertu ħin. Issa kemm ħin jiddependi x'effetti trid, x'aġġtu tkun qed tuża, eċetera. Għaliex hemm iktar minn aġġtu. Ekk, u tidħol teknika li ħajjina ma tantx nafha wkoll. Li jkollha bżonn. Ma għaliex tagħmilha flaġtu? Issa tagħmilha flaġtu għaliex laġtu li x-xema mhu ħajamlilha xejn, però fejn inti tkun grift, jibda jaqta' jibda jħaffer fil-copper plate. U għallura ħat ispiċċa bid-disin. Tkun iktar fond, ġiri iktar fond. U għallura ħat ispiċċa bid-disin imħaffer fil-copper plate inti, għax id-disin tkun ħaffirtu fix-xema. Issa meta għandek id-disin imħaffer fil-copper plate biex niftehmu jiġifieri tiġi qisu bħalli kieku għandek negattiva. Dik li inti tispenġi qisu negattiva. Iva, inti tispenġi bil-negattiva. Dik hija diffikultà. Iva, ukoll, ukoll, eħe. Nimmaġina li l-ewwel id-disinni isir fuq karta u x'hekk. Iva, fil-każ tiegħi definitivament nagħmlu fuq karta, għaliex inħoss li jkolli bżonn nippjana. Probabbli kulħadd jagħmel xi sketch fuq karta. Min tix tara prodott finali, ma isu negattiva ħankun. Ekku. Allura pereżempju trid tippjana kif ħa taħdem tonalitajiet limitati. Pereżempju għandek iswed u għandek iswed daqsxejn qaskur tonalità li hija fil-gris ma tistax taħdem b'kuluri infiniti bħal meta qed pereżempju tuża l-akrilika jew iż-żejt. Allura jekk inti ħa taħdem bit-tliet tonalitajiet pereżempju, trid toqgħod attent kif se tqassamhom. Issa oltre minn hekk id-disinn huwa importanti wkoll għaliex ġieli wieħed jista' juża metodu fej id-disinn mill-karta jittrasferih imbagħad direttament għal fuq ix-xema billi tpoġġihom it-tnejn flimkien fi pressa li taħdem bl-idejn u meta tkun penġejt id-disinn bil-lapes, ix-xema ħatibda tieħu ftit minn dak il-lapes. Allura jkollok indikazzjoni tad-disinn bil-lapes fuq ix-xema. Issa imbagħad kif għedna inti qed tħaffer fuq id-disinn tajjeb u niżiltu flaġtu u laġtu għata id-disinn. Meta inti għandek bżonn mhux li mħaffer għandek bżonn ieħor imbagħad le? Jew għandek bżonnhom it-tnejn. It-tnejn huma importanti. Għaliex id-disinn fejn ħaffirt, eventwalment ħajġi jidher iswed jekk ħa tuża l-inkas ewda. Imma mbagħad fejn ma ħaffirtx l-abjad huwa importanti wkoll biex nsejħulu hekk in-negative space, pereżempju.
Meta tkun meta għamiltu lapes bil-kart inti x'għamilt l-imħaffer għamilt jew l-imħaffer għamilt. Lapes qed tagħmel l-imħaffer. Iva, sewa. Nipprova nifhem b'mod sempliċi ta' ġifi. Le mhuwiex proċess daqshekk sempliċi, għalkemm meta tipprattika imbagħad issib li mhuwiex daqshekk diffiċli lanqas. Għamil għal-estejna t-fajni ħiġ t-fajtu flaċtu. Fajni flaċtu, laċtu għata d-disin. Issa mbatt li taħmel u għali t-iksi blinka apposta, t-neħħi l-linka z-zejda biex l-linka t-ibqa biss fejjem d-disin nimħaffer. Mbatt jemmek taħdi dik il-copper plate fuq karta, taħdi għom il-pressa, jgħamagna apposta, t-tħaddem blidejn u tant ikun hemm pressa, tant il-karta tinafas ma' din il-copper plate li ħadd immarka, ħadd jieħu ħafna minn dik il-linka li tkun fil-copper plate. Il-karta titkun karta speċjali. Il-karta hija karta apposta. Ta' inċiżjoni, ovvjament titkun ħoxna għaliex inkella titqatta meta tagħmel f'dik il-pressa kollha. Trid tkun mhux kwalunkwe karta ħoxna, imma idealment tkun apposta l-inċiżjoni. Għalkemm ġieli nara minn jipprova karta ħoxna u ikollu riżultati mhux ħażin, ġifieri. U importanti wkoll li l-karta qabel tipprintja x-xarraba. X-xarraba u tħallija toqtor biex tiġi nidja. Għaliex dik probabbli tgħin il-karta tidħol iktar f'dak it-tħaffir li għandek fil-copper plate. Grazzi ta' l-informazzjoni, żgur illi semmiet għana wkoll sabuha interessant. Imma lura għall-wirja. Inti x-xogħlijiet tkun għamiltom kollha għal din il-wirja u jkunu mibdin x-xogħlijiet ta' din il-wirja saru kollha għalija għall-wirja? Ejna jgħidu hekk, meta bdejt naħdem fuq din is-sensiela, ma tantx kellif moħħi li ħanurja f'wirja, kont qed ngħid timpinġi għalija. Ma kellekx moħħ ogħli. Imma mbagħad kwadru jġib ilieħor u lieħor u lieħor u ddeċidejt li nista' nagħmel sensiela ta' xogħlijiet biex nurjom biex nippreżentom fil-pubbliku. Imbagħad allura l-aħħar kwadri iva ħdimtom apposta għal din il-wirja. X'inhu huma l-qisien li taħdem fuqhom l-istess qis jew ħafna mill-kwadri li qed nuri f'din il-wirja huma relattivament żgħar. Minnhom li huma 30 cm bi 30 cm, jiġifieri pit b'pit. Hemm minnhom imbagħad huma 50 by 60, 50 by 50. Li naħseb huma relattivament żgħar. Ma nistax ma nsaqsik xi ħaġa dwar l-isem li tajt il-din il-wirja. Ħarbaħolma. Ħruja, bħala kelma waħda. Minn fejn? L-ewnet l-isem ħriġna bih jiena u l-kuratur, Dr. Kristina Attart, li nirringrazzjah minn hawnhekk. Sellmulu, jew l-kuratur ta' din il-wirja. Il-kuratur tal-wirja, iva. Sintendi ħarba u ħolma qed jindikaw li inti qed taħrab mir-realtà, qed taħrab mir-rutina, jew tidħol ġo ħolma. Għalija sintendi wkoll ħolma hija dik il-ħolma li jkollu kull artist li xi darba jippreżenta wirja solista. U għalhekk hemm ħarbaħolma hemm daw il-pajsaġġi li wieħed jista' jmur fihom biex jirrilassa biex forsi jaħrab ftit mir-rutina. Għalkemm ukoll jiena ma nippruvax nastratta totalment mir-realtà. Pereżempju, kif qed tara fuħut mill-kwadri hemm l-arbli tad-dawl, hemm it-triq bit-tarma. Bit-tarma kieku, fatt kont nistaqsik. Bis-sinjali tat-traffiku jew x'inhi. Jiġifieri mhijiex totalment maqtuha mir-realtà lanqas. Taħdem fuq il-post Silvio jew b'ritratti? Hemm xi kwadri li nħadmu fuq il-post. Però fil-maġġor parti tagħhom nħadmu għandi fl-istudio. Sewa ġifieri tieħu. Nimxi fuq ritratti bħala referenza. Fil-fatt imbagħad meta inti tkun familjari ħafna mal-ambjent, sintendi r-ritratt jieħu sinifikat speċjali. Speċjalment jekk tieħu ritratti minn punto di vista differenti, xi ħaġa li ma tistax tarafha fuq ritratt wieħed tgħid ħa nara imma dax-xejp kif qiegħed fil-verità. F'wirja bħal din fejn numru ta' kwadri mhux ħażin kif diġà semmejna. Ħdimtu wieħed wieħed jew taħdem fuq kwadri differenti u titlaq wieħed u tkompli li jew. It-tnej li huma, il-kwadri żarnet speċjalment bdejt impinġihom wieħed wieħed u ħadd minnhom saru f'ġurnata waħda, f'session waħda. U dawk iż-żarnet huma bħala regola iktar spontanji. Nħadmu pereżempju f'satejn, satejn u nofs. Imma mbagħad kemm oħrajn li dħalt fihom iktar fid-dettall, forsi hum iktar sfumati, u dawk ħadu iktar minn session waħda. Ara iva, ġieli kollok tkun qed taħdem fuq pereżempju tliet kwadri, erba' f'kwadri f'daqqa. Ġiri naf kwadru jdejqek tixtu fil-ġemp għal madwar xar, xar u nofs,
imbagħad jew jibqa' hemmhekk jew forsi terġa' tirritorna għalih. Ħafna artisti jgħidu li d-diffikultà tal-artist huwa meta x-xogħol jgħidlek li hu lest. Iva. Hija diffikultà għalik din. Iva, dem diffikultà. Infatti, mhux l-ewwel darba li kwadru tgħid ħa nipprova nżidlu xi ħaġa u tinduna li wara kollox aħjar ħallejtu kif kien qabel. Iva, dik hija diffikultà u hija parti mit-training tal-artist li tara għandek tiegħek. Iva. Ikun jaf fejn jaf. Hemm xi ħinijiet tal-partikolari fil-ġurnata li tħobb taħdem. Ovvjament inti kif qed tinna għandek ix-xogħol tiegħek għandek. Minħabba x-xogħol ħafna drabi nispiċċa naħdem fil-għaxija. Taħdem id-dar inti? Naħdem id-dar, eħe. Hemm xi mużika partikolari li tismu waqt li tkun qed pitter? Mela ħafna nies li jisimgħu dal-istazzjoni jassoċjawni mal-mużika klassika. U fil-fatt inħobba ħafna, speċjalment ħansemmi. Ma tiskanta xi kultant persuni x-sorpriżi tu, jiġifieri. Fil-fatt ġej bis-sorpriżi. Ġifieri waħda minnhom nistaqsejt, jiġifieri. Waħda minnhom il-klassika l-favorita tiegħi hija l-Unfinished Symphony ta' Schubert. Insib fiha ċertu ferħ, drammatiċità, ċertu kważi disperazzjoni, kollha f'daqqa, ferħ u disperazzjoni f'daqqa li hija dik hija biċċa mużika sublima ħafna. Imma waqt l-impenġi, per eżempju, nisma ħafna jazz, nisma ħafna fusion, jazz rock. Dal-aħħar kont qed nisma ħafna l-kantawtur Peter Hamill, li mur lura snin 70 u dan huwa bniedem artist konsistenti ħafna biżejjed ngħidu li mis-snin 70 kważi ħareġ album kull sena. U bil-lirika u l-mużika tiegħu ukollha ta' livell tajjeb ħafna. Jiġifieri mużika eħe mhux klassika biss. Semmi l-mhux klassika. Le. Hemm kull tip ta' mużika. Min jixtieq ikun jaf aktar dwarek u wkoll b'mod speċjali dwar din il-werja. X'irid jagħmel? U anke ngħaddu ftit informazzjoni dwar il-ħinijiet li tkun miftuħa l-werja. Iva, l-ewwel qed jiena nitfa' informazzjoni fuq is-social media, primarjament fuq il-Facebook tiegħi, fuq il-personal profile tiegħi. Silvio John Camilleri. Il-John importanti, għaxaw ħafna Silvio Camilleri. Inkluż anke fl-università. Allura, il-John importanti. U hemmhekk nista' wieħed jista' jew jibgħat friend request, jew jibgħat private message, jew jagħmel kuntatt permezz ta' Facebook. Il-wirja hija miftuħa f'Palazzo De Piro, tkun miftuħa kuljum, u l-ħinijiet huma mid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija. L-aħħar mistoqsija, sintendi f'wirja la qegħdin fil-wirja dawn il-xogħlijiet tiegħek qegħdin hemmhekk biex jinbiegħu. Hemm xi waħda minnhom illi tixtieq li tibqa' għandek jew ħallejta biex tibqa' għandek jew. Iva, fil-fatt waħda minnhom, kwadru minnhom qiegħed hemmhekk u mhuwiex għalbeħ. U dak għalik. Eh, dak għalik. U kien hemm ħafna nies li jikkumentaw li dwaru. Għaliex inħoss li għamilt xi ħaġa fih li hija l-qalbi. Għaliex wieħed u mhux ieħor min jaf imma. Fil-fatt imbagħad jekk toqgħod sejjer hekk kollha għandhom xi ħaġa, imma mbagħad tispiċċa li tkun trid iżhom kollox li ma jistax ikun lanqas. Eh, ma mill-esperjenza ta' intervisti l-artisti kważi kulħadd ħej jkun hemm xi kwadru. Kulħadd jgħidlek li kollha eħe u ma jkun hemm dak il-partikolari tgħid dana. U importanti li ċertu kwadri iżommhom għalik bħala rikordju fil-kollezzjoni tiegħek. Artisti li jkunu bija wkoll kemm jispiċċja kemm nixtieq għadu għandi. Dik waħda u meta pereżempju mbagħad jiġu għall-wirja retrospettiva fejn iridu juru l-aħjar xogħlijiet tagħhom, mbagħad ikun diffiċli li jerġgħu jittraċċaw dawk il-kwadri. Silvio, ningrazzjak illi kont miegħi semgħu. Leħnek, però żgur illi ħadu gos kif ħadu gos jien nisimek titkellem dwar il-pittura, tiegħek anke tajtna tarif interessanti ħafna anke fejn tidħol l-inċiżjoni u żgur li apprezzaw. Grazzi ħafna u awguri. Awguri.